Il-proposti maħruġa mill-Gvern brabta ma' sewqan taħt l-influenza tal-alkohol jew id-droga huma l-prodott ta' diskussjonijiet wiesa u abbozzar ta' liġijiet bilan li jissaħħaħ id-deterrent. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista fuq One waqt li kienet jiġi intervistat minn Ronald Vassallo. Fil-fatt il-Prim Ministru qal li dawn il-proposti jmorru jitfit mal-infurzar li qed ikompli jsaħħaħ is-sigurtà f'pajjiżna. Dr. Abela qal kif l-ewwel qari sar fil-Parlament f'Lulju li għadda u issa se jkompli l-infurzar b'riżultati b'saħħithom. Hawn huwa tkellem dwar kif ingħatat u qed tingħata aktar għodda lill-uffiċjali tal-infurzar e kif qabel kien hemm anomalija f'dan ir-rigward. Id-disciplina tkun tal-ewwel priorità u dak li se nkunu qegħdin nagħmlu aħna li nfehmu li b'din ir-riforma li se nkunu qegħdin nagħmlu m'hemmx lok tat-attitudni tal-li jgħaddi kollox. Le mhuwiex aċċettabbli li inti tikkonsma alkohol jew droga li jfixkillek il-ġudizzju tiegħek fil-kontroll ta' vettura u tmur u tkisser ħajjed ħadd ieħor, ir-reperkussjonijiet ron huma kbar ħafna. Meta mistoqsi dwar ir-riforma fil-liġi tal-ippjanar, Dr. Abela qal li s'issa daħlu 50 sottomissjoni u l-konsultazzjoni pubblika brabta ma' din il-liġi tagħlaq matul il-ġimgħa li ġejja. Tkellem ukoll dwar kif din hija riforma meħtieġa biex ikun hemm inqas inċertezza u aktar uniformità sabiex jiġu indirizzati l-inġustizzji. Żied jgħid kif saru wkoll għatta sottomissjonijiet mill-Youth Advisory Forum b'ħud minnhom li se jidħlu fl-abbozz finali. Semma wkoll kif kien hemm madwar 6,000 każ ta' infurzar mill-awtorità. Burokrazija fejn jidħlu l-applikazzjonijiet iż-żgħar fosthom dak li semmejt inti, affiġnija ħafna. U x'in hija xi ħaġa li ma kontx komdu biżżejjed biha fl-awtorità tal-ippjanar kif ħadmet f'dawn l-aħħar snin twal. Fejn kien ikollok sitwazzjoni fejn applikazzjonijiet kbar jimxu. U dik l-applikazzjoni taż-żgħir, il-bib tal-garaxx, it-tieqa bħal dak li semmejt inti, dak jaħlu f'bir ta' skieken. F'dan l-aħħar xhur direzzjoni ċara li tajt li ċ-Chairman Eżekuttiv il-ġdid tal-Awtorità tal-Ippjanar kienet ħuħsib iż-żgħar. Meta mistoqsi dwar l-edukazzjoni li hija ta' priorità, Dr. Abela nnota l-investiment li qed isir fl-infrastruttura kif ukoll fuq sma emerġenti, hekk kif l-aqwa opportunitajiet iridu jaħtfuhom iż-żgħażagħ. Dan fil-waqt li anke fid-dawl tal-Viżjoni Malta 2050 l-ekonomija għandu jkollha aktar valur miżjud, fil-waqt li l-possibilità ta' tkabbir ekonomiku teżisti anke mingħajr l-inkonvenjent li dan iġib miegħu.